U nistednukom tqattaw il-ftit minuti li ġejjin mal-mistieden tal-lum ta' xi qrajt dan l-aħħar, il-lecturer Dr. Mario Kassar. Mario jallem il-letteratura u l-lingwistika fid-Dipartiment tal-Malti tal-Junior College. Fost xogħlijiet oħra huwa ppubblika x-xogħol ferm interessanti tiegħu The Surnames of Malta, an Etymological Dictionary. Apparti li ġieli kien aġġudikant għal Premju Nazzjonali tal-Ktieb, huwa kien ukoll parti mill-ewwel bord ta' ġurija għall-NBC PBS Short Film Contest tal-2015. Allura Mario, illum imislilek tgħidilna ftit xi qrajt dan l-aħħar. Jien naqra ħafna affarijiet, imma peress li għallim tal-Malti iddeċidejt li nitkellem fuq ktieb Malti. U għażilt l-aħħar ktieb ta' Trevor Zara Vespri li huwa ktieb ta' novelli. Għaliex laqatni dal-ktieb. Trevor għandu ħafna talenti, kiteb drammi, romanzi, kanzunetti, memorji, imma naħseb li n-novella hija l-forte tiegħu. Fejn tidħol karatterizzazzjoni, Trevor għandu dejjem ħabta li laqgħek ma' karattri avvinċenti, karattri koloriti, karattri li tieħu pjaċir tiltaqa' magħhom ngħidlek. Fejn tidħol l-ambjentazzjoni, Trevor għandu l-ħabta li jittrasportak f'ambjenti u f'epoki li ġelluk tinteressa ruħu fihom. U li inti tħossok sodisfatt li żurthom. F'dik li janisġa, f'dik li ngħidu għall-plott sewwa, Trevor dejjem ifittex dik xi ħaġa mhux tas-soltu. Dejjem dik is-sorpriża, dik it-twist, dik il-laqta li mhix tas-soltu biex tgħidilek. Mill-lat stilistiku tuni żewġ affarijiet fil-xogħol ta' Trevor jiena. L-ewwel nett il-maġija tal-kelma. Trevor huwa mugħallem tal-kelma, speċjalment fl-użu straordinarju tal-metafora u tal-lingwaġġ figurattiv. Ħaġa oħra toġobni fih hija li nħossu komdu f'kull tip ta' burdata. Sew jekk hija l-burdata umoristika, pereżempju f'dal-ktieb, ma tistax ma toxiex bid-daħ, pereżempju bin-novella Centurion, pereżempju. Huwa komdu fil-burdata ħansejħla jiena sentimentali. Bħal pereżempju fil-novella Twiebel, pereżempju. Huwa komdu fil-vena drammatika wkoll. Forsi l-iktar waħda li għaġbitni hija l-bima li hija tista' tkun kważi horror story, storja tal-biża'. Dwar temi jidher li t-temi prinċipali f'dak ktieb jekk tasar ġifieri kollox, naħseb hemm żewġ temi ewlenin. L-ewwel tema li tokkorri l-ħin kollu matul il-ktieb hija t-tema tal-imħabba u s-sess. Ġifri għandek kemm l-imħabba romantika biex ngħidlek u kemm l-imħabba erotika. Ħafna mill-novelli jieħdu din ix-xejra. It-tema l-kbira l-oħra, kważi iktar rikorrenti mill-ewwel waħda, hija t-tema tax-xuħija u l-mewt li huma relatati, ovvjament. Dak kif jgħid il-filosofu Schopenhauer, kieku ma kienx teżisti l-mewt, la kienet teżisti l-arti u lanqas il-filosofija. Għax inutli noqogħdu nikkontemplaw dwar l-eżistenza tagħna kieku konna eterni, ma kienx tagħmel sens. Daw iż-żewġ fili kapaċi tgħidli ma dawn fil-fatt huma ż-żewġ temi l-kbar tal-letteratura ta' dejjem, ġifieri mhux ta' Trevor Zara biss, imma qed ninnota li Trevor qed isir aktar kemm jgħaddi żmien qed isir monotematiku, ġifieri qed jikkonċentra fuq temi partikolari, speċjalment dawn li nitkellem fuqhom issa. Grazzi ħafna Mario, fuq dawn it-temi ħajkollna intemmu din id-diskursata tagħna. Grazzi ħafna tal-li kont magħna, nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.